Vera. L-artist huwa John Legend. Ħan nisimgħu l-kanzunetta All of Me. Flimkien live waqt il-programm tagħna The Entertainers, il-band, il-maestro tagħna Mark Spellukas għalikom. Il-mistieden li jmiss għalikom Daniel Muscat. Għosu temmek silta mill-nisba.
interpretata mill ħabib tagħna Daniel Muscat. Proset Daniel, kif aħna? Il-weekend ittajbni lek ukoll, ngħid proset ukoll il-band, il-maestro tagħna, mhux vera. Mingħajrhom ma nagħmlux xejn, mhux vera. Kull kantant però ifaħħar ukoll il-band ovvjament għax jieħdu pjaċir l-onett ikkantaw live, allura il-kantant jista' juri aktar it-talent tiegħu. Ullum ukoll Daniel mhux binqas wera bil-vuċi spettakolari tiegħu, però tajjeb li ngħidu li Daniel mhux il-vuċi biss għandu tajba, però Daniel fl-2015 ġara Daniel għajdin naftit. Krista l-elezzjoni tal-Konsil Lokali, urna xilin iġielet tal-Konsil Lokali. U applawsi juħor, eh? Daniel Muscat u għallum konsillir ukoll tal-lokalità ta' Ħalbalzan, hija lokalità ukoll sabiħa ħafna. Jina ma konċ nuqot il-bot minn hemm, jina kont noqgħod ħattajt. Kollha viċin, mhux vera. Hekk x'fisser tal-ik din l-esperjenza, Daniel? Jina minn dejjem kont inħobb ħafna l-ħalbalzan, ġifieri, u l-politika ta' ġobni xi naqa' ġifieri. Allura hemm dak l-interess. Allura eżatt. Bla ma ridt jisni u ġibed tal dik it-triq u grazzi għan-nies ġifieri li wasalt fejn. Mudri minn jaf kemm il-darba dduru x'vera ġol lokalità tiegħek u x'vera. Dejjem tiltaqa' man-nies tisma' n-nies organizza jien għandi l-kultura fidejja l nħogost organizza. Issa tisma' xi ħadd jgħid kontra ħalbalzan pereżemp tkun x'imkien fuq tal-linja pereżemp. X'tagħmel? Imma tajt xi ħaġa jew kellha toqgħod kwil. Eh tajt xi ħaġa, ma żgħol. Alla volja konsillir voldi li xorta. Ma nafx inżomm ma kellha. Tajjeb ħafna, grazzi wkoll lil Daniel aktar tard ukoll sa nilqgħuh ukoll waqt il-programm tagħna.